Il-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono waslet il-messaġġ annwali tagħha għal żmien il-festi, messaġġ li kien iffukat fuq il-bżonn tat-tama u l-kuraġġ kif ukoll l-importanza tar-reżiljenza bħala poplu maqut li kapaċi jaffronta dak li jiġi qudiemu. Għal sen oħra qiegħda nwassal fi djarkom dan il-messaġġ fl-okkażjoni tal-miliet u tas-sena l-ġdida. Nixtieq li b'dan il-messaġġ f'dan iż-żmien ta' festi għaqda u mħabba ikollna ċans nirriflettu ftit dwar x'għamilna, fejn wasalna u liema direzzjoni ser inkunu qed nieħdu. Il-President fakkret kif pajjiżna huwa mibni fuq il-pilastru tal-paċi, id-dixxiplina, l-prosperità, is-solidarjetà u li bħala nazzjon għandna nippromovu l-paċi. Hija saħqet li s-suċċess ta' dan il-pajjiż huwa dovut għal bżulija tal-poplu Malti u Awċi li bħala ġens dejjem wera kemm qalbieni tul il-kisbiet storiċi li sawru dan in-nazzjon. Il-President ta' Malta tkellmet ukoll dwar ċerta sfidi fosthom l-għoli tal-ħajja, il-problema tal-homelessness u bosta problemi soċjali oħra, però fl-istess waqt qalet li meta naħdmu flimkien dawn l-ostakli kollha nistgħu nirbħulhom kif irbaħna fil-passat. Ma nistgħux ninsew li jagħtem sfidi li rridu naffrontawhom bħala komunità. Il-preokkupazzjonijiet li l-poplu jħoss li jaffettwaw il-kwalità tal-ħajja tiegħu irridu nkomplu nindirizzawhom. Il-miliet fil-familji Maltin u Awċin mhuwiex l-istess għal kulħadd. Hemm fostna min f'dan iż-żmien jesperjenza solitudni jew tbatija minħabba xi telfa ta' qraba li jkunu mxew għal ħajja aħjar. Hemm min min-naħa l-oħra qed jesperjenza bidliet pożittivi u ta' ferħ b'xi wild ġdid fil-familja li jnissel ferħ u għena fost dawk ta' madwaru, speċjalment f'dan iż-żmien tal-miliet. Miriam Spiteri de Bono fakret ukoll fl-impenn ta' pajjiżna f'fora internazzjonali fejn dejjem jippromovi l-paċi u jsostni dik il-viżjoni li dan in-nazzjon dejjem ħaddan. Fl-aħħar nett jaselmet lil Maltin u l-Awċin kollha u mill-ġdid awgurat mill-idħieni u sena mimlija prosperità. Nirringrazzja lil kull wieħed u waħda minnkom tal-ħidma tagħkom u tal-għoża illi fil-maġġoranza tal-każi trabbu lilkom biha. Ejjew flimkien insostnu lill-ġenerazzjonijiet li telgħin ħalli Malta tkun dejjem immexxija minn ċittadini li b'responsabbiltà ikomplu jixprunaw l-identità unika tagħha. Inħeġġeġ biex l-ispirtu ta' tama u kuraġġ, tax-xewqa sbieħ, tal-altruiżmu u tas-solidarjetà jestendi lilin mill-festi tal-miliet u jmexxina tul is-sena kollha. Issa l-impenn ewlieni li jmiss għall-President Spiteri de Bono huwa fis-26 ta' Diċembru, il-ġurnata tal-Istrina, jum ta' solidarjetà li fih il-pajjiż kollu jingħaqad għal skop nobli.